nistħajlek illi bħali qed qatta ħafna mill-ħin tiegħek id-dar, forsi jkollok xi pezz bħal-ħabib tiegħi Chester, illi ma tantx iħalluk bikwietek, u forsi wasal anke żmien illi tajt isma'. Jiena kemm ħandum ma nagħmel xejn. Jiena kemm ħandum nara forsi l-pis tiela u qed inħossni illi peress kullu kien magħluq m'hemmx fejn nagħmel l-exercise. M'għandix fejn immur, pereżempju, biex inkun nista' nibda nixxejpja biex niżvoga biex inneħħi naqra stress. U nisħajlek anke tgħidli wkoll kemm ħandhom dejjem niekol id-dar. Il-cupboards il-fridges dejjem indur għalihom biex niżvoga. Għandi bżonn niżvoga f'xi ħaġa oħra. U nifhmek, għax bħalek dawn il-membri li anke qed tara wħud minnhom hawnhekk fuq l-iskrin, bħalek qalulna illi jixtiequ jibdlu hekk jew jirranġaw hekk u jiżvugaw. U fil-fatt, aħna New Better Life dak li qed nagħmlu bħalissa. By the way, jiena Mattejus Grasso minn New Better Life li jiena wieħed mill-coaches. Fej bħalissa peress li il-post tagħna huwa magħluq, aħna qed niġu bis-servizz tagħna fid-djar tan-nies. Kif? Sempliċiment laptop jew il-mobile jew it-tablet tiegħek. Għax kull ma trid tagħmel huwa illi inti issegwi l-exercise sessions li qed nagħmlu, però oltre minn hekk aħna nkunu nistgħu insegwuk ukoll. Mela x'inhu ma jagħmlu dawn il-membri li qed naraw hawnhekk? Kif qed taraw hemm jiena. U anke kien hemm persuna oħra warajja illi waqt il-workout kienet qed turi liema exercises ħanamlu u kif ħanamluhom. Però jiena bħala l-coach, apparti li kont qed nigwida lilha, kont qed nigwida lill-membri wkoll li wħud minnhom qed tarawhom hawnhekk bil-kamera mixawla. Huma x'għandhom jagħmlu u x'għandhom jirranġaw minn dak l-exercises illi kienu qed isiru. Pereżempju qed ngħidilhom tbaxxar iktar, jew titgħawwilx daqshekk, jew ibdel hekk, għamel hekk. Għalfejn. Għax tajjeb illi inti issegwi x'inhu jagħmel ħadd ieħor, però ma jkunx aħjar jekk hemm coach illi qed isegwi anke lilek mill-kumdita ta' darek. U fil-fatt dak li qed nagħmlu, fejn apparti għajnuna ta' ikel u apparti tista' segwi videos mingħajr ma nsegwuk aħna, qed imorru pass oltre biex inti issegwi anke ċertu videos live u jfisser dan li la jkunu live nistgħu anke insegwuk u ngħinuk aħna b'mod personali. U bad wara kif qed taraw, ngħidu kelma, niċċajtaw ċajta, nispjegaw xi ħaġa oħra, nitkellmu fuq affarijiet eżatt kif jiġri fil-ħajja normali meta niltaqgħu qabel u wara session fl-istudju tagħna. Issa, tgħidli kif nista' ningħaqad jiena ma' New Better Life għax jiena għandi bżonn ninbidel, għandi bżonn nibda niċċaqlaq. Ġej is-sajf, la noħroġ minn hawn, ma rridx inkun akbar milli jien, anzi tkun iktar in shape. Irrid niżvoga, irrid inneħħi n-nervi. Sempliċiment. Anke l-prezz għamilnieh redikolu ħafna ma ndejjaqx minnkom. Għamilnieh €19.99 biss fil-ġimgħa fejn inti ħajkollok aċċess għal videos, għal nutritionist, għal dan il-life coaching u għalina l-coaches in ġenerali. Iva għamilnieh prezz redikolu ta' €19.99 biex ikun reachable, affordabbli għal kulħadd. M'hemmx iktar żmien x'naħlu, ejja ħanibdew bis-serjetà, għandek id-dettalji tiegħek kollha u taħt li għandek bżonn. U kull ma trid tagħmel huwa li tkellimna jew tidħol fil-links li hawn taħt u fejn nistgħu ngħinuk kbandana anke jekk issib diffikultà biex tirreġistra, tina ċempila, bagħtilna messaġġ, ngħinuk kif nistgħu u jekk nistgħu naqduk, we look forward illi ngħinuk. Niltaqgħu.